L-eks kap eżekuttiv tal-Awtorità ta' Djar li fi ftit ġimgħat biddel femtu telaq proġett soċjali fin-Naxxar biex paxxa lil privat kien jitħallas 43,000 euro fis-sena mill-istess awtorità. One News jista' jiżvela dan filwaqt li jikkonferma kif l-aġir ta' Albert Buttigieg, illum kandidat fil-partit ta' Simon Busuttil, qed iqajjem mistoqsijiet kbar fl-Awtorità ta' Djar. Dan speċjalment fost persuni li ta' kuljum jiltaqgħu mal-karba tan-nies li ilhom snin twal fil-lista ta' stennija. Ħadd ma jista' jifhem kif fi ftit ġimgħat l-eks Ministru Chris Sajdu Buttigieg qalbu ta' taħt fuq l-istrateġija tal-awtorità. Filwaqt li f'Novembru 2012 l-awtorità għażlet li jiġġedded il-permess biex jinbnew residenzi soċjali fin-Naxxar, ftit tal-ġimgħat wara Buttigieg iffirma ma' Chris Sajd biex il-proġett ikun abbandunat. Imkejjen fl-Awtorità ta' Djar spjegaw b'mod ċar kif din hija xi ħaġa li qatt ma kienet spjegata u li anke dak iż-żmien kienet meqjusa bħala stramba, partikolarment minn persuni li fis-snin ta' qabel ħadmu fuq dan il-proġett fin-Naxxar. Fi żmien li Buttigieg ex patri Kapuċċin kien imexxi l-Awtorità ta' Djar, il-perċezzjoni tan-nies kienet dik li fl-awtorità kien hemm il-korruzzjoni. Dan jirriżulta minn stħarriġ tal-Eurobarometer li sar fl-2012. Fil-fatt, 60% ta' dawk li wieġbu kienu qalu li hemm korruzzjoni fl-Awtorità ta' Djar li kienet immexxija minn dak li llum huwa kandidat nazzjonalista. Fi żmien li kien imexxiju l-awtorità kellha aktar minn 2,700 persuna fuq il-waiting list, b'mijiet minnhom meqjusa vulnerabbli. Minkejja dan, fuq direzzjoni politika tal-eks Ministru Chris Sajd, il-proġett soċjali fin-Naxxar kien abbandunat biex tpaxxa il-privat. Dan f'deċiżjoni meħuda f'kampanja elettorali li baqgħet sal-lum mhux spjegata. Minn meta l-kulħadd żvela l-każ il-ħadd li għadda irrenja skiet assolut minn esponenti tal-Partit Nazzjonalista.